l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Minkejja li l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola hija Maltija, buro li jitmexxa minnha iddeċida u qabel li fil-leġislatura li jmiss il-Malti mhux se jkollu interpretazzjoni għal kull laqgħa li jkollu il-Parlament Ewropew. Innota din l-ipokrezija l-Europarlamentari Laburista Cyrus Sengerer permezz ta' post fuq Facebook fejn esprima d-diżappunt tiegħu brabta ma' dan. Qal minkejja li din kienet xi ħaġa li kienet hekk fl-aħħar leġislatura, iżda pretenda li Metsola li hija Maltija kienet se tiddefendi lil sin tagħha. Kont konvint li għaliex għandna Maltija tmexxi din il-laqa illi għall-ewwel darba fil-mandat li ġej kien se jkollna l-Malti illi ikun garantit f'kull laqa tal-Parlament Ewropew f'interpretazzjoni tiegħu ħalli aħna nkunu nistgħu nitkellmu bil-Malti, però aktar importanti minn hekk biex dawk il-Maltin illi jifmu biss il-Malti u jixtiequ jsegwu il-Parlament Ewropew ikunu jistgħu jsegwu il-Parlament bil-lingwa illi huma jifmu. Sengerer elenka l-importanza li kull lingwa tkun ittrattata bl-istess mod u qal li l-Unjoni Ewropea minflok tgħid li m'hemmx biżżejjed interpreti Maltin għandha tinvesti biex tħajjar aktar Maltin jaħdmu f'dan il-qasam u semma kif hu tal-opportunità lil 100 persuna żagħżugħa biex imorru Brussell ħalli jitħajru għal karriera fl-istituzzjonijiet Ewropej. Sengerer temm jgħid li hu se jkun qed jivvota kontra dan ir-rapport.